Ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li sal-aħħar ta' Jannar li għadda il-persuni jirreġistraw għax-xogħol naqsu għal 1691 ruħ, jiġifieri 5.8% meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet. Ċifri provduti mill-Aġenzija tax-Xogħol Jobs Plus juru li f'Jannar in-nies qiegħda naqsu b'105 persuni fuq Jannar tal-2019. L-NSO qal li kien hemm żieda ta' persuni qiegħda fost dawk li kellhom 29 sena jew anqas, waqt li kien hemm tnaqqis fil-kategorija ta' persuni li kellhom 30 sena jew akbar. Joħroġ ukoll li l-akbar tnaqqis kien irreġistrat fost il-persuni li kien ilhom bla xogħol għal aktar minn sena. Min-naħa l-oħra kienet irreġistrata żieda fil-att ta' persuni li kien ilhom fuq il-kotba tal-qatt għal aktar minn 21 ġimgħa. L-NSO innota żieda ta' 15-il persuna b'diżabilità jirreġistraw għax-xogħol meta mqabbel ma' Jannar tas-sena li għaddiet biex isem ftit aktar minn 230 persuna b'diżabilità jirreġistraw għax-xogħol. L-istatistika turi wkoll li sal-aħħar ta' Jannar li għadda l-awġien fuq il-kotba tal-qatt naqsu għal 174 ruħ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.